Mela, l-ewwel Korintin min nixtieq segwi miegħi kapitlu 11, ħanaqra minn vers 26 sa vers 33. Pawlu qed jitkellem dwar l-ikla tal-mulej u jgħid għax kull darba li tieklu dal-ħobs u tixorbu dal-kalċi intom tħabbru l-mewt il-mulej sakemm jiġi. Għalhekk kull min jiekol minn dal-ħobs u jixrob minn dal-kalċi tal-mulej mhux kif jixraq, ikun ħati tal-ġisem u d-demm tal-mulej. Iżda ħajjarbel il-bniedem lilu nnifsu, imbagħad ħajjiekol minn dak il-ħobs u jixrob minn dak il-kalċi. Għax min jiekol u jixrob mhux kif jixraq, jiekol u jixrob il-kundanna għalih innifsu, billi ma jarafx ġisem il-mulej. Minħabba fekk ħafna huma dgħajfa u morda fostkom u ħafna reqdin jew mejtin. Għax jekk nagħmlu ħaq minna nfusna ma jsirx ħaq minna. Imma meta jsir ħaq minna aħna nidwidqu mill-mulej biex ma nkunux ikkundannati mad-dinja. Kien hemm xi okkażjoni xi darba meta ħassejtek m'intix denju li tieħu semm mill-ikla tal-mulej u li forsi wkoll waqt l-ikla ma ħadx semm, ma ħadx il-ħobs, ma ħadx l-inbit għaliex qalbek ma kien itsewx, il-kuxjenza tiegħek ma ħallitikx. Aħjar ma tieħu semm milli tieħu semm imma b'mod li mhux tajjeb, mhux kif jixraq hawnhekk. Minix qed ngħid tieħux semm mill-ikla tal-mulej, tifhmurix ħażin. Minix niġġustifika li ma tieħux semm. Kull ma qed ngħid irridu noqogħdu attenti li meta nieħdu mill-ikla tal-mulej ma nieħdux b'mod li ma jixraqx. Għaliex jekk nagħmlu hekk bħalma qrajna nkunu ħatja quddiem Alla. U mhux biss, imma nkunu qegħdin niġbdu fuqna il-kundanna tiegħu. Fil-kuntest fil-Knisja ta' Korintu l-insara kienu mifrudin bejniethom fl-istess knisja meta qegħdin jiċċelebraw l-ikla li suppostu li l-unità tagħhom f'ġisem wieħed, ma kienu mifrudin, mhux l-inqas li minnu sinjur iġib liker joqgħod jiffanga u jixrob u jibla u liħor li m'għandu xejn joqgħod hemm iħares lejh. U kienu qegħdin jumiljaw lill-aħwa li huma foqra. U mbagħad imorru jieħdu sehem fl-ikla tal-mulej, ara x'ipokrizija. U minħabba fekk ġibdu l-kundanna tagħhom fuqhom u xi wħud minnhom mardu u xi wħud oħra kienu dgħajfa u xi wħud sansitra Alla ddixxiplinhom billi ħadilhom ħajjithom. Ara kemm hija xi ħaġa serja. Illi meta tieħu semm mill-ikla, tieħu semm kuxjenza tajba, mod sew. Fil-ktieb tal-profeta Iżajja fil-bidu tiegħu, Alla jiddikjara li l-festi tagħhom u l-offerti tagħhom ma kienx jogħġbuh, ma ridhomx, kienu jdejquh. Għaliex, mhux hu stess kien ordnalhom li jagħmlu dak l-offerti u li jagħmlu dak il-festi partikolari, iva ma hu jgħid jien ma niflaħx għal ħażen maqgħad mal-laqgħat solenni. Il-laqgħat solenni għandhom ikunu, ma meta tiġi għal laqgħa solenni ma tistax tiġi b'sens ta' ipokrizija bidnub imdendel miegħek u bl-intenzjoni li tibqa' tiffanga fid-dnub imbagħad tiġi u tagħmel il-laqgħat solenni quddiem il-mulej. Affarijiet bħal dawk Alla jaborrihom, jobodhom. Li jgħidilna biex nagħmlu allura u li narblu lilna nfusna, nittestjaw lilna nfusna. U nittestjaw lilna nfusna quddiem Alla li jaf qalbna u jaf ħajjitna anyway. U mbagħad li nagħmlu ħaq minna nfusna. Illi dawk l-affarijiet li huma ħżiena f'idejna jew f'ħajjitna inqaċtuhom nitolbuh maħfra nindmu nduru lura lejh. Imbagħad ħanieħdu sehem mill-ikla tal-mulej.
Jekk pereżempju jgħidilna Ġesu tkun sejr it-tempju u sejr bl-offerta tiegħek u hemm tasal quddiem l-artal u tiftakar illi ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek jew int kontra ħuk, Ġesu għalinna ħalli l-offerta tiegħek hemm. Mur l-ewwel issewwa ma' ħuk, imbagħad ejja u kompli u offri l-offerta lil Alla. Mela jekk fid-dar, fil-familji tagħna għandna nkwiet nisa mal-irġiel jew ma' tfal jew ma' ħbieb tiegħek jew ma' xi ħadd ieħor u min hu. Illum għandna l-ikla tal-mulej. Ħalli tkun inċentiv biex nitolbok skuża u ħfirli tal-ħażel li għamilt lek. Imbagħad ejja u semmi l-ikla tal-mulej. Jew inkella għamilt xi dnub u x'inhu. Ismani, il-salmista jgħidilna li vera Alla ma jilqax il-qima tagħna jekk hemm id-dnub ġo qalbna u qegħdin nżommuh ġo qalbna. Imma dan Alla jagħmel illi qalb maqsuma u sobiena u Alla int ma twarrabiex. Ġifieri l-ikla tal-mulej mhix għan-nies li huma perfetti f'ħajjithom, altrimenti ħadd minna ma jieħu sem. L-ikla tal-mulej huma nies li jiżbaljaw li qegħdin jissiltu mad-dnub, kultant jibqgħu weqfin u kultant naqgħu u nixkanaw. L-ikla tal-mulej huma għaluliet Alla li jammettu ħtijietom anke fil-mixja tagħhom iqumu u jitolbu lil Alla erġajt dnibt kontra tiegħek aħfirli. Imbagħad ejja iva nieħdu sem mill-ikla li tfakkarna ir-raġuni għalfejn Alla jaħfrilna, ċoe li Ġesu bata u miet bit-tpattija għal dnubietna.